قلوبنا بلنا يليسنولك لزبان يالين تيزجت مازمين هاير مولي هايرني بموت هسر نوبنا وطايتنا الهايا ويسب في الأوامين فيك الآن بشحالك مال أوما نكسبور ربها في صالتنا تقبلات Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżis l-lum qegħdin nofru l-Quddisa għar-Roħ Virġinja Randiċ. U fil-Vanġelu l-lum Ġesu ser jgħidilna biex ma nibżgħux. Biex huma x'inhuma ċ-ċirkustanzi tal-ħajja tagħna ma nibżgħux imma nirrikorru leh. U biex nitħejju tajjeb għal dal-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejl-uliet eżiż tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem l-att tad-disċipli kien qiegħed jiżdied, għalhekk sar xi tgergir mill-Lud Griegi kontra l-Lud, għax darilhom li ma kienx hemm min jieħu ħsieb ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Għalhekk it-tnax sejħu l-ġemgħa tad-disċipli u qalulhom: mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma ta' Alla biex naqdu fl-imwejjed. Mela l-aħwa, ħudu ħsieb u għażlu minn fostkom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb u li huma mimlijin bl-ispirtu u bil-erf u nħallu din il-ħidma f'idejhom u aħna nagħtu ruħna għat-talb u għall-ministeru tal-kelma. Dan il-kliem oġob lill-ġemma kollha u għażlu lil Stifnu bniedem mimli bil-fidi u bl-Ispirtu Santu, lil Filippu, lil Prokoru, lil Nikanor, lil Timon, lil Parmena u lil Nikola, proselita minn Antjokja. Lil dawn resquhom quddiem l-Apostli li talbu u qiegħdu idejhom fuqhom. U l-kelma ta' Alla kienet tixtered dejjem aktar. L-att tad-disċipli kien jiżdied ħafna f'Ġerusalemm u kotra kbira ta' qassisin kienu joqogħdu għall-fidi. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej. Jixirqilhom ifaħruh in-nies is-sewwa. Faħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa bl-10 kordi. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Għax sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel, ħajħobb id-dritt u s-sewwa, it-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Alleluja, alleluja.
Il-mulej qam mill-qabar u li ħalaq id-dinja fl-imħabba tiegħu salva lill-bnedmin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. X'in sar fil-għaxija, id-dixxipli ta' Ġesu niżlu ħdejn il-baħar. Rikbu id-dajsa u ġibdu għax-xatt ieħor tal-baħar lejn Kafarnawn. Kien ġa dalam u Ġesu kien għadu ma ġiex jilħaqhom. Il-baħar kien qam sewwa għax kien qiegħed jonfoħ riħ qawwi. Mela wara li kienu qatfu xi 25 jew 30 stadju, raw li Ġesu miexi fuq il-baħar jisaq lejhom lejn id-dajsa u beżgħu. Imma qalilhom jiena hu la tibżgħux. Għalhekk riedu jtellgħuh fuq id-dajsa, iżda minnu fih id-dajsa messet l-art fejn kienu sejrin. Il-kelma tal-mulej. Ek waħda mis-sentimenti li xi kultant taħkem lil ħajja tagħna hi l-biża'. Kull wieħed waħda minnha jkollu l-biżgħat tiegħu mindu wieħed ikun żgħir sa meta jikber. Meta wieħed kull iskola jkun hemm il-biża' tal-eżamijiet, ikun hemm min jibża mill-ġenituri. Imbagħad tibda tikber, ikun hemm min ikollu l-familja, ikun hemm min jibda jibża li mhux kapaċi, il-biża' mill-mart, il-biża' li mhux se jlaħħaq minħabba l-flus. Hekk dawn il-biżgħat nistgħu ngħidu joħolqu fina ċerta ansjetà. U din l-ansjetà jekk użata tajjeb tenna nimxu l qudiem biex naqtfu fil-ħajja tagħna. Hekk fil-Vanġelu tal-lum nintaqgħu ma' dawn id-dixxipli li qegħdin fuq id-dajsa f'baħar imqalleb u għalkemm ma kinux jistennew li Ġesu kien se jiġi miexi fuq il-baħar, Ġesu ġie u qalilhom tibżgħux huwa jien. Ikollhom nixtieq li nagħmlu għatt ta' fiduċja x'inhi l-biża' tagħna, ċ-ċirkustanza tal-ħajja tagħna, il-mulej qed jipprova jiġi u jilħaqna u qed jgħidilna tibżgħux. Ejjew nippruvaw nilqgħu dan il-messaġġ ta' Ġesu, issa dan il-messaġġ li jagħtina Ġesu id-dinja tista' tifgah. Id-dinja tista' tgħidilna minti jaħdem, jekk ma taħdimx min tisser takkwista li hu veru. Però Ġesu jista' jagħtina dik il-paċi tal-qalb li l-affarijiet oħra ma jistgħux jagħtuhomna. Anke jekk wieħed ma jkun sinjur, ikun fqir, jista' jkollu l-paċi fil-qalb tiegħu. Anke jekk wieħed forsi ma jkunx fejn jixtieq ikun jew fejn kellu jkun għax forsi xi ħadd ħa promotion minn floku. Però Alla jista' jagħti l-paċi fil-qalb. U l-istorja tgħallimna li għalkemm forsi dak li nippjanaw aħna mhux dejjem nilħuh, permezz tal-mulej jimbtu affarijiet ġodda li jkunu ħafna aħjar milli aħna qatt immaġinajna. Għalhekk jew illum nitolbu l-mulej jagħtina dil fiduċja fih u jew nisimgħuh jgħidilna llum jiena hu la tibżgħux. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew is-saħut il-eżis iresqu t-talb tagħna lill-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-Isqfijiet, is-Saċerdoti biex il-Knisja tkompli dejjem ixxandar il-kelma tiegħek kif rajna fl-ewwel qari. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanina għalina l-koll għal kull wieħed waħda minna qed insegwu din il-Qudiesa. Nitolbu kenna biex niltaqgħu miegħek, nitolbu kenna biex irresqu u nħallu l-beżgħat tagħna f'riġlejk. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin ukoll it-talba tal-Pellegrini kollha li jżuru dan is-santwarju, mo speċjali dawk li għaddejjin minn diffikultà, u t-talba ta' dawk kollha li segwuna permezz tal-mezzi soċjali. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema.
Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ikbarena fi lubna u bittama, tahay yohran faruk si trebi. Alleluia, alleluia, alleluia. Jitolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fir-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u l-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lil mulej Alla tagħna. Sewa xieraq tas-sew mulej ta' jibtaġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-Għid tagħna. Bieħu li tiddaw li twildu għal ħajja ta' dejjem. Bieħ il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal ħobb sradd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalġ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U fiċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar Virginia, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk
Għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Stoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil-Kristu tal-ħejja, jissit wis-sultan, bebi fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, glorja u forjija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsaltan ħaj, U jissaħu tal-eżis namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jien nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ninaqat miegħek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewt jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Nitolbu. Ħadna mulej id-don ta' sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswinna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu.
morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Maria jifraħu tenna, Alleluja, għax dak li inti staqlek tkun ommu, Alleluja, il-mewt reba kif kien ħabbar, Alleluja, għalina l-Alla jitlob.